Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borch ħabar investiment li għandu l-għanjejn lis-Sailing Club ta' Birzebbuġa tareġ lid-dilettanti tagħha tul is-sena kollha. Dan qed isir blajnuna ta' Transport Malta kif ukoll PTR Marine. Permezz ta' żewġ muturi li se jingħataw lill-klabb, it-tfal ta' din il-lokalità se jkunu jistgħu jipprattikaw l-ibburdjar. Il-Ministru Ian Borch stqar ma' One News li s-settur marittimu huwa importanti ħafna għal pajjiżna. Pajjiż fejn huwa gżira mdawra bil-baħar u l-marittimu dejjem kien forza f'dan il-pajjiż, qed nassistu dan is-Sailing Club sabiex ikollu aktar riżorsi jħarreġ it-tfal illi ħajkunu l-baħħara ta' wkoll. Fl-istess ħin, slipway ġdida se tiffaċilita l-ħajja ta' dawn iż-żgħażagħ meta jkunu qed iniżlu d-dajjes tagħhom. Bekk, iktar żgħażagħ jitħajru jagħmlu dan l-isport li aktar ma jgħaddi żmien aktar qed iżid il-fama tiegħu. Tkellimna wkoll ma' Joseph Briffa, il-commander tal-klabb, li laqa dan l-investiment b'entużjażmu għaliex issa aktar studenti jistgħu jibqgħu jipprattikaw dan l-isport fl-istaġun tax-xitwa. Fejn qabel ma stajniex noħorġu f'ċerta postijiet barra l-port, issa nistgħu noħorġu u sarħan il-moħħalina, anka li nistgħu noħorġu f'ċertu mal-temp. Tul dan is-sajf 70 tifel u tifla attendew għat-taħriġ regolarment mal-klabb. One News seta' jinnota li għalkemm ħafna mit-tfal għadhom ħalibhom fi snierhom, xorta waħda kellhom is-saħħa li jimbuttaw id-dajjes u l-karrijiet huma. Għallilna wkoll li ġodin is-Sailing Club ma jitalmux biss affarijiet li huma relatati mal-ibburdjar, iżda wkoll lezzjonijiet fuq il-ħajja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.